Is-Sindku Nazzjonalista tal-Arb Fawdex David Apap qed jiġi investigat flimkien ma' ħoh Franki dwar allegat każ ta' użura. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija huma marbuta mal-legati każijiet ta' self ta' flus bl-użura wara li daħlu rapporti tal-legati vittmi li kellhom jagħtu eluf ta' euro lil-aħwa Apap u d-dejn beda jiżdied b'rati fenomenali. Tant li xi allegati vittmi spiċċaw kellhom jisselfu aktar flus mingħand il-qraba għalkemm is-Sindku tal-Arb qed jiġħaddan. Fi żmien li s-Sindku tal-Arb David Apap kien qed jiġi investigat mill-Pulizija huwa ma rreżenjax mill-Kunsill minkejja li tkellem mal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista qal lill-ġurnal The Times li sa ma jtressa l-qorti huma mhux se jġielu li s-Sindku tal-Arb David Apap jirriżenja mill-kariga. Apap huwa persuna prominenti ħafna fil-Partit Nazzjonalista huwa ilu jokkupa l-kariga ta' Sindku sa mis-sena 1997. Il-ġurnal The Times ikkonferma l-Pulizija jinvestigaw lis-Sindku Nazzjonalista. Il-ġurnal staqsa lill-Partit Nazzjonalista jekk hux qed jimxi b'kejl differenti f'dan il-każ meta fil-pubbliku jgħid ħaġa imbagħad jagħmel oħra. Madankollu kelliem mal-partit ċaħad dan.